Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj xtaqt illi hekk nirriflettu ftit flimkien dwar il-bżonn li noħorġu mill-bruda eżistijaj. Qed naqsam dan hekk b'ħafna mħabba u rispett anke li kulħadd, però hekk xtaqt nitlaq ngħidilkom mhux wassanni għaliex hekk f'dawn il-katekeżijiet ħanipprova anke niffoka daqsxejn ftit dwar il-bruda li aħna ngħaddu minnha. U dak li wassanni għaliha nkun onest magħkom hija ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Kont qed inqaddes quddies partikolari illi hekk bil-kbar onestà ma' passività tremenda. Tħossok fuq l-artal tqaddes waħdek. Nies bil-kemm iwieġbu donnom qegħdin hemmhekk għax ta' bil-fors ishom qegħdin jagħmlu xi pjaċir lilek minn taħt l-ilsien jekk nofshom ma jitkellmux l-oħrajn jaqgħu kollha fil-muta. Eżistijaj huwa stat tal-biki. Huwa stat tal-biki li fil-Knisja niċċelebraw l-Ewkaristija li l-iktar ħaġa żgħiża li aħna għandna bħala Ansara Kattoliċi u niċċelebrawha f'din il-bruda, f'din il-passività kollha. U ċert li din ma kienitx esperjenza ta' darba tiegħi imma esperjenza wkoll anke ta' ħuti saċerdoti. Esperjenza meta niġu eżistijaj biex niċċelebraw ċerti funerali, pereżempju, tħossok tqaddes waħdek. It-tiġijiet eżistijaj li qed isiru anke ta' din ir-realtà tħossok tqaddes waħdek. U din nistgħu eżistijaj ngħaddu minnha il-kol kemm aħna li ngħaddu minn mument ta' bruda spiritwali, allura mbagħad timmanifesta ruħha anke fiċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa, eċetera. Ċertament mhix l-unika raġuni għaliex ċerti quddies jiġi ċelebrat kif jiġi ċelebrat, però inħossi li l-bruda hija waħda mill-affarijiet li qed taħkem eżistijaj lilna l-insara f'ċerti mumenti u ċirkostanzi. Il-bruda ma taħkimx biss eżistijaj lil xi kategorija jew le fil-Knisja, imma l-kol kemm aħna nistgħu ngħaddu mill-bruda, inkluż aħna saċerdoti u reliġjużi. Maħbubin tiegħi. Ġifieri tad-diskors li se naqsam napplikaha li għal-ewwel wieħed li wkoll ġieli għaddejt minn xi bruda spiritwali. U nixtieq naqsam magħkom hekk il-kelma tal dak li anke fl-esperjenza tiegħi nisa biex nitħeġġeġ toħroġ minn ċerta telqa illi tgħaddi minnha. U dan noħduh dal-kliem eżistijaj b'ħafna umiltà u ftuħ il-qalb. Għaliex il-bruda mhijiex dak li Alla jrid minnha, imma Alla jrid nies mimlija bl-entużjażmu. Entużjażmu mhux jiġifieri fanatiċi, imma il-kelma entużjażmu ġejja mill-kelma entheos li tfisser mimli balla. Nies li huma mimlija balla. Ħanibdew eżistijaj jekk il-bidu ta' dil-katekezi mill-kelma illi insibu fl-Apokalissi propju fil-kapitlu 3 minn vrus 14 sa 22. F'din is-sezzjoni kapitli 2-3 tal-Apokalissi insibu illi l-Ispirtu Santu jagħti 7 messaġġi il-7 knejjes differenti. Kull knisja kellha bżonn messaġġ partikolari. U l-Knisja ta' Laodiċija propju kellha bżonn messaġġ dwar il-bruda. Qed nitlaq minn dal-punt eżistijaj għaliex hekk il-Knisja fil-bidu anke wara biex ngħidu hekk fl-ewwel mit-sena tagħha, ġifieri meta da fil-fjur tagħha, ukoll kienet daħlet il-bruda, kemm aktar b'aktar aħna eżistijaj illi meta għaddew 2000 sena ta' Kristjaneżmu u forsi anke mill-fidi tagħna minn bidu bdejna nemmnu mill-magħmudija tagħna minn meta ħadna Ġesu bis-serjetà. Forsi konna faqdiet, movimenti, komunitajiet impenjati fil-parroċċja, imma xorta waħda tħanna fil-bruda. Il-Knisja wkoll għaddiet fil-bidu tagħha minn komunità li kienet immarkata mill-bruda u ma kienitx persuna, ma kienet komunità sieħa. Għalhekk dan il-messaġġ huwa mogħti lill-komunità il-Knisja li tinsab fil-Laodiċija. Ġifieri maħdux bi kbira eżistija anke fi żminijietna bħala Knisja f'Malta, Knisja f'Għawdex, prayer group, komunità, parroċċa, għaqda partikolari, isu jkun hemm telqa ġenerali. Għax din nistgħu ngħaddu minnha. U propju nixtieq dawn 2-3 katekeżijiet naraw il-ħin li joħdunna, naraw ftit jekk induru dawra ma' din it-tema ħalli bil-għajnuna tal-Alla noħorġu minnha. Ħanibdew bil-kelma tal-Alla.
U lill-anġlu tal-Knisja li hemm fil-Lawdiċija iktiblu hekk. Dan jgħidlek l-Ammen, ix-xhud fidil u veru, minnu l-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Dan ix-xhud fidil u veru l-Ammen, il-bidu tal-ħolqien ta' Alla huwa Ġesu Kristu. Tajjeb, il-ktieb tal-Apokalissi inkiteb biex ngħidu hekk f'code form, bi kliem li jekk jaqa' f'idejn minn mhux nistrani ma kienx jifhmu għax tinsewx fil-bidu nkiteb anke f'kuntest ta' Knisja persegwitata. L-Ammen huwa Ġesu, ix-xhud fidilu veru huwa Ġesu, il-bidu tal-ħolqien tal-Alla huwa Kristu nnifsu. Mela Ġesu x'qed jgħidilha lill-Knisja? Jiena naf l-opri tiegħek. U naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk la darba inti biret la sħun u lanqas kiesaħ, jien se nobsqok minn ġo ħalqi. Maħbub inti hekk ilma jibsa. Ġesu di jista' jgħidha lili, jista' jgħidha l-parroċċja tiegħi, jista' jgħidha l-komunità reliġjuża tiegħi, jista' jgħidha l-komunità tal-lajċi tiegħi, jista' jgħidha l-pregrupp fejn amur l-għaqda tiegħi l-komunità. Il-mulessa jkun qed jgħidilna jiena naf l-opri tiegħek, jiena naf l-opri tagħkom, jiena naf x'tagħmlu fil-prattika. U naf li intom kesħin u laqqas ħan, intom nies birda. Din hija l-bruda, nies birda, wejt mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. Il-bruda biex ngħidu hekk eżistijej, ħanuża kelma goffa, ma biex tifhmuni, tqalla l-Alla. Għax il-fatt jiena nobsħok minn ġo ħalqi. Kelma jibsa, għalhekk użajt kelma jibsa jiena wkoll, tqalla lill-Alla. Għax inti x'tobżok dak li għallek, dak li inti ma ġerraħx, dak li int ma tiflaħx minn ġewwa. Il-bruda eżistijej hija xi ħaġa li Alla ma jġerraħiex. Li tal-biża jgħidilna jobżoqna l-barra, jobżoqna l-barra. Il-barra hija espressjoni oħra biex ngħidu nitilfu ruħna fl-infern. Maħbub inti li issib ruħek innifsek il-barra mill-preżenza ta' Alla dak hu l-infern. Dak hu li inti tinqata' minn Alla. Il-bruda tista' twassalna biex aħna nitilfu ruħna. Eżistijej. U għalhekk din hija kelma li tiftħinna jnejna illi ma tħalliniex as a matter of fact nibqgħu għaddejjin kif aħna isu mhux qed iġri xejn isna drajna f'dan l-istat ta' bruda illi għadda snin minnu, dan l-istat ta' bruda illi tħalt fih u minti tagħmel xejn dwaru jew mhix qed tipprova ħafna biex toħroġ minnu. U il-bruda tiġġenera l-bruda eżistijej. Sena wara l-oħra, jum wara l-ieħor, ġimgħa wara oħra, xahar wara ieħor, sena wara oħra, iż-żmien igerbeb u tista' tqatta' snin twal inti fil-bruda. U ma tindunax li waqgħet fiha u għadek hemmhekk u issa ssir stil ta' ħajja u taqta' qalbek li tagħmel xi ħaġa jew pruvajt u ma rnexxilekx allura tgħid qalbek iktar. Jien nixtieq ikun kemm hija serja. Kemm hija serja l-issue tal-bruda. Ħanatikom daqsxejn ftit eżistijej karatteristiċi ġifieri kif ikunu n-nies birda spiritwalment l-insara li huma birda. U qed ngħidu hija ħaġa serja. Għax aħna faċilment noħdu ħaġa normali hija ħaġa serja. U waqt li nsemmi daw il-karatteristiċi, daw is-sinjali, minix ħansemmihom b'xi kundanna li xi ħadd, imma biex jekk insibu rilna nfusna fihom, illum irid jixgħalilna l-aħmar. Irid jgħidilna isma' hemm xi ħaġa mis-sejra tajba fil-ħajja spiritwali tiegħi. L-ewwel ħaġa, in-nies birda huma persuni li ġew għand Alla biss meta għandhom problema. Issa kemm fil-verità eżisti għandna minn dawsa, mhux qed ngħid li ħaġa ħażina li tmur għand Alla meta jkollok problema, mhux qed ngħidlek li għandna nagħlqu l-bieb għal dawn ħutna li ġu biss għand il-mulej li ġu l-Knisja ġu biex nitolbu magħhom meta għaddejjin mill-mart, minn żmien ibes, minn kriżi ma' tfajla mal-ġuvni, mal-mara mar-raġel, mat-tfal, għax għandek eżami, għax m'għandek xogħol, għandek id-dejn, kriżi finanzjarja, ħassifer qed tibża, allura ddru lejn Alla. Ma jfissirx nagħlqu l-bieb, però eżistijej jekk aħna niġu għand il-mulej biss dal-momenti, allura aħna nsara birda. U rridu niftu għajnejna. It-tieni aspett eżistita kif ikunu n-nies birda li jibni mal-ewwel huwa li
Alla jeżisti biex jagħmel ħajti aħjar. Alla x'jista' jagħmel għalija, hekk il-mentalità ta' kif int tiraġuna dwar Ġesu hija dan x'jista' jagħmel għalija. Kif jiena fiċ-ċentru u jdur miegħi, mhux hu fiċ-ċentru jiena ndur miegħu. Allura isu Alla qiegħed hemm biex jiena jgħinni nirrealizza li nnifsi u allura jekk jiena ħossni kuntent ma bżonn lil Alla, jekk għandi bżonn xi ħaġa Alla su bħal magician, su bħal slot machine, su bħal saħħara, nimmur għand Ġesu jew xi ħadd f'ismu ħalli jaqdini fil-problema tiegħi fl-affarijiet tiegħi mal-viżjoni tal-Alla qiegħed hemm li hu idur madwari mhux jiena ndur madwaru. Hemmhekk naqgħu fil-bruda wkoll. Għaliex isna nitħeġġu nagħmlu pass nibdew nitolbu meta għandna bżonn xi ħaġa mingħand Alla biex jaqdi lili u mbagħad daqshekk. It-tielet karatteristika eżisti ta' persuni li huma birda. Huma persuni li ma jobdux il-kelma tal-Alla. Anzi, il-kelma tal-Alla jawġuha kif iridu huma saħansitra biex jiġġustifikaw il-ħażen, id-dnub tagħhom, jiġġustifikaw l-għażliet tagħhom, jiġġustifikaw il-pożizzjoni tagħhom, id-deċiżjoni tagħhom, l-istat li jgħixu fih. Jużaw il-kelma lek, jawġuha saħansitra lek. U jekk tgħidilhom isma' il-kelma tal-Alla ma tgħidx hekk, aħna kif jgħidilna San Pawl aħna irridu naslu l-ubidjenza tal-fidi, jgħidulek isma' dan huwa kollu legalizmu bibliku, dan huwa brainwashing li qegħdin tagħmlulna. U li għal-mulej ma jiġdaw minna, ma l-qoddux nissuġġeraw, ma nsurux fundamentalisti. Meta tibda titkellem minn mod radikali, kif tgħix il-kelma jibdew telin dawn il-pop-ups kollha. Legalizmu bibliku, brainwashing, fundamentalizmu, ma nifissawx. Dawn huma l-aħħar klixes li nisimaw illum. Brainwashing, issa qed minn imma mhux għafin qed nifissa fader issa ta' qed nitlob jien kollu murqu diskuljum u distaħat mhux biżejjed u speċi ta' kif tħossok taf x'int. Esisti ara, din hija bruda. Għaliex il-kelma tal-Alla titlob minna li aħna nobdu l-kelma tal-Alla u mhux nawġu l-kelma tal-Alla u mhux għax nixu b'mod radikali ngħidu li aħna fissati, ngħidu li aħna fundamentalisti, ngħidu li aħna brainwashed, ngħidu li aħna legalistiċi. Le, esisti. L-attitudni tagħna qudiem il-Bibbja, qudiem il-kelma tal-Alla u tal-imtalim ta' Knisja jikxef aħna aħniex birda jew le. Imbagħad għandna karatteristika oħra eżisti ta' nies li huma birda. Persuni li jgħixu il-ġimgħa maqtuwajn minn Alla mit-tnejn sas-Sibt imma l-ħadd imur il-Qudies, imma dak li jiġri fil-Qudies tal-ħadd m'għandu xejn jaqsam mas-sitt ijiem l-oħrajn fil-ġimgħa. Xejn. Jiġifieri il-Qudiesa 45 minutes il-ħadd u maqtuwa mill-istil ta' ħajja, mill-bqija tal-ħajja tat-talb, mill-affarijiet l-oħrajn kollha li jiena nagħmel matul il-ġimgħa. Imma basta għandi dak il-45 minute slot li jiena immur il-Qudies il-ħadd. Meta għandna din il-firda sisti bej il-liturġija u l-ħajja tagħna, allura aħna niġu nispirda. Ġifieri dak li niċċelebra fil-Knisja m'għandu xejn jaqsam ma' ħajti u ma jirriflettix ħajti, jiena biret. Il-ħames karatteristika ta' persuni li huma birda eżisti hija li jibdlu il-verità mal-popolarità. U allura jagħmlu ħafna kompromessi f'għażliet, f'deċiżjonijiet, prinċipji, valuri, mhux x'inhu vera, imma x'inhu popolari. U din eżisti nixtieq nenfasizza li aħna anke f'pajjiżna għaddejjin minn din it-tip ta' bruda illi Alla ħares min jitkellem dwarha, nkun daqsxejn ċar. Aħna kif il-partiti politiċi tagħna, kif xi lider politiku ma nirreferi għal ħadd ma nirreferi għal kulħadd fl-istessin. U toħdunix politikament l-interess tiegħu li nxandra l-kelma tal-Alla. Imma kif lider politiku minnu jipproponi xi ħaġa li tmur kontra il-valuri nsara, kontra t-talim tal-Knisja, kontra l-Bibbja, kontra ir-rieda ta' Alla l-bniedem, malajr naraw kif nalqu ħalq il-Knisja u ngħidu dik hija opinjoni,
il-soċjetà għandek tagħha u bħala nsara għax hawnhekk il-problema. Waqt li ngħidu li aħna nsara u mmorru l-quddies u nippreżentaw lil nafusna ta' nsara, fl-istess ħin nipproponu, nmexxu, nillegalizzaw, nikkampanjaw għal affarijiet li morru kontra l-Vanġelu, kontra t-talim tal-Knisja, kontra dak li Alla jrid mill-bniedem. U dan fġieħ id-demokrazija, fġieħ il-libertà tal-espressjoni, fġieħ xi xirridu mill-aspett spiritwali, din hija parti mill-bruda li aħna nixu fiha. Meta aħna nibdlu il-verità mal-popolarità. U din qegħdin nagħmluha fuq ħafna affarijiet eżisti. Għamilniha fuq id-divorzju. Bdinna għal kelma ta' politiċi, bdinna ħafna nsara kattoliċi, bdinna il-verità li għallinna Alla għal ma dak li rridu l-politiċi eżisti. L-istess għandna fi żminijietna l-ixxju tal-abort, l-ixxju tal-eutanasja, l-ixxju ta' żwieġ, iż-żwieġ jekk hux bejn raġel u mara li jibqa' dejjem, jew żwieġ hux bejn raġel u raġel jew mara u mara u jinħal skont kif niddeċiedu. Eżisti meta aħna daħlet fina l-mentalità, jiena nista' mmur il-Knisja, jiena nista' nemmen dan kollu fija, imma fix-xena pubblika meta ġiex nitkellem dan m'għandu xejn x'jaqsam. Hija kwistjoni oħra ra. Għax ma jagħmilniex popolari x'il-maġġoranza mhux hekk iridu. Nibdlu l-verità mal-popolarità. Din hija bruda. Anke jekk nidru entużjażmati, fil-verità aħna birda. Maħniex qegħdin ngħixu radikalità tal-Vanġelu. Eżisti, meta nibdlu l-verità mal-popolarità, waħda mill-dnubiet prinċipali ta' żminijietna anke f'pajjiżna. Eżisti dan. U qed ngħid mhux minn ma jemminx, għax minn ma jemminx id-drabi jagħmilha ċara. Jien ma nemminx u għax ma nemminx fi Kristu, fil-Bibja u fil-Knisja allura jien għandi prinċipji oħrajn. Nazzarda ngħid li xi drabi huma aħjar dawn in-nies għax taf fejn inti magħhom minn insara jistgħu jkunu fil-politika, jistgħu jkunu fil-Knisja, jistgħu jkunu saċerdoti, jistgħu jkunu rajja, jistgħu jkunu leaders, jistgħu jkunu lajċi normali biex ngħidlek. Imma nies li jgħidu li huma nsara, nis li jiċċelebraw l-Eukaristija, jmorru għat-qarbin, imma mbagħad jipproponu valuri bil-magħlub. Din hija waħda mill-bruda li għandna li hija serja, maħbub inti. U l-kelma ta' Ġesu hija serja. Hekk nitkellmu hekk, nirġimdow li qed qabel brainwashing, legalisti, maħniex demokratiċi, jridu nimponu, dittaturi. Eżisti quddiem Alla dawn l-argumenti ma jiswu xejn. Xejn. Il-bniedem li jaf il-Alla vera, jaf dawn huma biss argumenti umani li ma jwasluna għal-imkien. Sitt karatteristika eżisti ta' insara illi jistgħu jkunu birda hija illi huma nsara x'jibżgħu mill-infern. Mhux għax iħobbu l-Alla fil-verità, imma għaliex jibżgħu li jitilfu ruhom. Ara, m'hemmx l-entużjażmu, m'hemmx l-imħabba l-muri Ġesu, imma inti fiċ-ċentru għax tibża li titlef ruħek issa tajjeb li tmur il-ġenna x'tibża mill-infern. Però m'għandux ikun l-iskop tal-ħajja nisranija tagħna, żgur mhix l-isbaħ attitudni li għandu jkollna lejn il-ġenna u lejn Alla f'ħajjitna. Ħarnu nqogħdu attenti aħna il-ħajja nisranija tagħna ssir birda mingħajr entużjażmu dak li nagħmlu huwa proprju mhux b'mod pożittiv biex inħobb l-Alla imma b'mod negattiv biex ma ntlifx ruħi. Is-seba' aspett eżistijaj ta' persuni birda illi m'hemmx l-indiema ġenwina fil-qalb tagħhom. Mhux vera jiddispjaċihom għad-dnub li għamlu u allura ma jitbidlux. U dina wkoll eżistijaj nazzarda ngħid illi hija waħda mill-problemi prinċipali ta' żminijietna fina l-insara. Irridu l-maħfra ta' dnubiet anke fil-qrar u dik tajjeb li nfittxuha u tajjeb li nġu għaliha. Però ma rridux l-indiema verament f'qalbna u l-bidla tal-lifestyle ta' dnub illi aħna nkunu qegħdin ngħixu fih. Ġifieri rridu l-maħfra mingħajr ma nindmu. Naħsbu li l-maħfra hija u hija Ġesu jara għajnejja u hija Ġesu jifhimni. Eżisti fil-Evanġelu ma nsibuhiex dil ħaġa, Ġesu ma jaraqx għajnejh jiftahom. Jiftahom sew quddiem id-dnub tagħna u jitlobna biex aħna nindmu u nitbidlu. U jħenna lina xil-ħnina tiegħu hija l-possibilità li aħna nindmu. Imma mhux li jara għajnejh kollox għaddej, dik mhijiex il-ħnina tagħha. U allura għandna insara li huma birda
għaliex m'hemmx id-dispjaċir ġenwin f'qalbhom għad-dnub li qegħdin jagħmlu. Anka li tsemmi l-kelma dnub hawn min joffendi ruħu jew għalih donnok qed tiġġudika, imma id-dnub huwa dnub. Eżistijaj. U mmorru nqerru ma rridux nibdlu ħajjitna, jew ma nixtiequx tal-inqas nibdluha. Din hija l-pruda. Ukoll eżistijaj. 8 karatteristika oħra eżistijaj tal-bruda spiritwali hija persuni li iqablu lilhom infushom moħrajn biex juġġustifikaw li m'hemmx għalfejn jagħmlu affarijiet iktar b'mod spiritwali. Isma', pereżempju, jiena mur qudies il-ħadd mhux ħafna ħjar minn dawk li ma jmorru xejn ma jemmnu xejn. Ara, flok tqabbel lilek innifsek mal-qaddisin jew ma' nies li mexin ma' persuni li ma jagħmlu xejn spiritwalment. Meta tagħmel hekk, dik turi li inti bieret. Meta tagħmel hekk inti turi li hemm il-bruda fil-qalb tiegħek. Tfittex il-minimu u biex tfittex il-minimu tħossok tajjeb. Tqabbel lek innifsek ma' min qed jagħmel xejn biex inti tħossok li qed tagħmel ħafna. Irridu nkunu onesti ġenwini. Meta nagħmlu hekk eżisti biex niġġustifikaw anke l-ftit li nagħmlu u naħsbu li qed nagħmlu ħafna għax aħna bierdla. Id-disa kwalità eżisti, id-disa karatteristika ta' persuni li huma birda illi kważi qatt jew rarament jitkellmu fuq Ġesu. Jaqsmu il-fidi tagħhom mal-oħrajn. Min mhux bieret għandu ġen biex jevanġelizza. Imma minnu bieret ma jitkellimx dwar Ġesu, ma jinteressax li xandir il-Ġesu l-oħrajn, ma jinteressax li jaqsam il-Ġesu mal-oħrajn, m'hemmx passjoni f'qalbu biex l-oħrajn isiru jafu l-Ġesu, ma jinteressax mis-salvazzjoni tagħhom għax hu bieret. Issa eżistiku kien aħna nkejlu x'inhu huma l-efforts li qegħdin nagħmlu fil-Knisja f'Malta Għawdex biex nevanġelizzaw. Dak huwa l-kejl jekk aħniex bierda jew le. Jekk aħniex magħluqin kuntenti fil-liturġija tagħna, fil-pjanijiet u l-proġetti li għamlu fil-Knisja, u mbagħad m'għandniex ħerqa biex noħorġu barra mill-Knisja, akkost nerfu s-salib u mbagħad nġu persegwitati biex inxandru l-Ġesu. Hemmhekk naraw hekk aħniex bierda jew le. Kemm għandna qaċ fina biex inxandru l-Kristu lill-oħrajn. Jekk m'hemmx dellaċ fina, allura hemm il-bruda. 10 karatteristika oħra eżisti tal-bruda spiritwali hija meta nagħtu iktar każ l-oħrajn x'jgħidu x'jaħsbu fuqna milli Ġesu x'jgħid u x'jaħseb fuqna. Il-bniedem bieret, in-nisrani bieret, iktar jagħti każ x'jgħidu l-oħrajn milli Ġesu x'jgħid fuqu. U allura din wkoll eżisti araw kemm aħna faċilment naqgħu fiha din il-ħaġa. Kemm tista' tkun bruda anke din ukoll. Li iktar nagħtu każ litteralment x'jgħidu l-oħrajn milli Alla x'jgħid fuqi. Kemm ngħaddu minnha din. Di turina fejn qalbna. Kieku qalbek verament tħobb il-Alla bis-serjetà. L-ewwel ħaġa li jimpurtak huwa xejn Alla, xejn il-bniedem second place. Second place, jekk mhux xejn ukoll. Imma żgur ma jħux post Alla. Il-11 il-karatteristika eżisti ta' persuna illi birda li ma tix tagħmel sakrifiċċju. Mentri nafu li biex ngħixu wara Ġesu bis-serjetà b'mod radikali jridu nagħmlu sakrifiċċju ngħidu li għalina nfusna, kemm drabi rridu nikbu l-senna, eżistijaj, kemm drabi biex inħobbu l-oħrajn irridu mbagħtu xi ftit. Irridu nkunu nies ta' sagrifiċċju. Meta ma nkunux nies ta' sagrifiċċju għaliex hemm il-bruda fil-qalb tagħna. Allura rridu naraw is-sistemi, meta aħna rridu dejjem fitxu l-minimu l-inqas naħarbu mill-insumu u jekk ġi s-sawm imma x'inhu l-inqas li nista' nagħmel biex nosserva l-liġi tas-sawm. Jew anke fl-affarijiet spiritwali ħafna nies mingħajr ma jgħiduha u tinduna li huma birda ma jgħidulekx ta' imma moħħhom hekk jirraġuna x'inhu l-inqas li nista' nagħmel biex ma nitlifx ruħi. L-inqas għad isim maqlub x'inhu l-aktar li nista' nagħmel biex inħobb. Imma minnu bieret jirraġuna għalkemm ma jgħidix bil-kliem imma tkun attitudni x'inhu l-inqas li nista' nagħmel biex ma nitlifx ruħi. U 12 il-karatteristika
ta' persuna li deħla l-bruda fil-ħajja tagħna hija billi biex ħadd ma jiskomodak u jġelek taffaċċja l-bruda tiegħek, tħobb tgħid ħafna tiġġudikawnix fil-Knisja tagħdi bejnietna. Meta aħna l-kelma tagħna tiġġudikana eżisti. Tiġġudikana l-ħaġa tajba u ħaġa ħażina. Fil-Vanġelu m'hemmx neutralità. Il-Vanġelu mhux kollox jgħaddi, il-Vanġelu jiġġudikana. Però mhux jiġġudikana biex jikkundannana, jiġġudikana biex jilliberana, hemm differenza. Mhux ġudizzju ta' kundanna, ma ġudizzju ta' fejqan ta' ħelsien. Bħalma tabib jiġġudika li int marit. Ara kemm aħna stupidi per pertun il-kelma. Meta netlu f'dan l-argument tiġġudikanix. Immaġina tabib jiġi u ma jiġġudikax li int marida u jħallik tmut. Għax ma jiġġudikakx li int marida u tkun marida, jħallik tmut. Aħna xi drabi hekk. Ma rridux min jgħidilna qed nagħmlu l-ħażen, mbagħad jiġrilna immutu fid-dnub tagħna. U l-mowt ta' dejjem hija l-infern fil-ħajja tagħna. Eżisti issa u ta' wara. Mentri kieku tabib jiġġudika, isma' int marit ta' inti dil-ħaġa mhux posta, dak il-ġudizzju u ġudizzju li propju jiftaħlek il-possibilità li inti tfiq. Li int tiftaħ għajnejk u ilek isma' tabib ma tistax tibqa' sejjerek ta' dawk is-sigaretti li lek qed jqerdulek il-pulmun qed tħabbat l kanser possibilment. Isma' dan indek id-dem baxx hemm xi ħaġa mhux posta jiġġudika li l-affarijiet mhumiex tajbin u jiftaħlek għajnejk u ssir dak il-ġudizzju xi jsir? It-triq tal-fejqan. Mhux it-triq ta' kundanna. Imma aħna eżistijej fuq il-livell morali, spiritwali ma rridux min jagħtina dan it-tip ta' ġudizzju. Għaliex? Għax ma rridux infiqu, għax irridu nibqgħu birda. Irridu nibqgħu fid-dnub tagħna. Mentri min iħobb il-Alla fil-verità, juhu pjaċir li xi ħadd jagħdilu ġudizzju fuq u jurih il-verità dwar innifsu u jgħidu isma' int mhix ħażin hemmhekk din mhix skont il-qalb tal-Alla, dan mhux skont it-tagħlim tal-Knisja, din mhux skont il-Bibja, din mhux skont kif Alla jrid tagħmel il-bniedem. Dak il-bniedem li mhux fil-bruda, il-bniedem li fil-bruda li tiġġudikanix għaliex ħajibqa' kif inhu fil-għama tiegħu u ma jiċċaqlax. Dawn huma 12 il-karatteristika possibilment jista' jkun hemm iktar maħbub intijaj. U xtaqtek illi fl-ewwel katakezi di dwar il-bruda illi biex naraw ftit eżami ta' kuxjenza. Aħna fiex naqgħu mhux biex noqogħdu nimpuntaw subajna u ngħidu dak biex ngħid jien fejn jien. Jekk aħna rridu neħersu mill-bruda rridu propju nammettu l-ewwel u ngħid jien biret. U dina mhix biex nikkundannak qalbi, imma għaliex Ġesu għalinna ħaġa ċara li jekk aħna ħnibqgħu birda sew bżoqna l-barra. Imma Ġesu lil din il-komunità tal-Odiċija ma jidrilx li birda biex jobżaq għal-barra at the end of the day, imma biex propju toħroġ mill-bruda tagħha. U propju dak li ħna naraw bil-mod il-mod anka fil-katekeżijiet li waħda u tnejn li ġejjin. U jalla eżistijej il-kol kemm aħna jekk inħossuna berdin ma naqtawx qalbna, nafdaw kompletament falla li jħobbna li jiġi u jiltaqa' magħna biex joħroġna mill-bruda tagħna. Waħda mill-affarijiet eżistijej hekk li għandna bżonn verament biex il-Knisja tiġġedded, biex il-fidi tagħna tiġġedded, biex ikonna n-nar mill-ġdid tal-Ispirtu Santu għal noħorġu mill-bruda